L-istudenti li jgradwaw mill-kors tal-Inġinerija tal-Kostruzzjoni fil-Kulleġġ Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-EMKAS jew mill-kors tal-Inġinerija fl-Università issa jistgħu jaħdmu ta' uffiċjal tekniku f'siti ta' kostruzzjoni. Da wara li ġiet emendata l-liġi li rriformat il-qasam tal-bini u l-kostruzzjoni f'pajjiżna. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Infrastrutturi Imborġ u s-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Suq tal-Proprjetà Chris Saġus waqt laqgħa ma' bosta studenti li qed jistudjaw jew gradwaw fil-qasam mill-EMKAS. Klara Belversaċ, waħda mill-gradwati tal-EMKAS fil-qasam, tkellmet dwar il-ħtieġa tar-riformi li jridu jsiru fl-industrija tal-kostruzzjoni. Ir-riformi jridu jsiru għax ovvjament l-industrija bħalissa qiegħda tisplodi fis-sens hawn ħafna attività għaddejja, tajjeb li jkun hawn ir-rwol defined għal dat tipi ta' proġetti, llum il-ġurnata qed naħdmu f'proġetti kbar m'għadniex naħdmu fi proġetti żgħar ta' ġustulari u tajjeb li jkun hemm nies speċifiki jaħdmu fuq dal-proġetti. Il-Ministru Imborġ saħaq li dan huwa pass ieħor favur riforma li qiegħda ġġib bidliet importanti u responsabbli iżda wkoll favur l-istudenti li jażlu professjoni u issa se jkunu parti importanti mir-riforma bil-ħidma tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus qal li dan kien żvilupp importanti f'din ir-riforma. Stqar li l-inġiniera jinsabu lesti li jitlu għal dan l-irwol hekk kif l-ewlieni għandu jkun dejjem favur aktar sigurtà u responsabilità fl-industrija tal-bini u tal-kostruzzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.